Bl-emil tiegħu u l-passi liħa, il-kap nazzjonalista Adrian Delija għamel tiegħu il-frame-up Igrant iktar minn qatt qabel. Hekk iddikjaraw f'konferenza tal-aħbarijiet id-deputati Edward Zammit Lewis, Robert Abela u Stefan Zrinzo Azzoppardi, ftit sigħat wara li l-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet it-talbiet kollha tal-kap tal-Oppożizzjoni f'kawża fejn talab li tkun ippubblikata b'mod sħiħ l-inkjesta Igrant li minnha rriżulta li sar l-ikbar frame-up politiku fl-istorja tal-pajjiż. Id-deputat Edward Zammit Lewis saħaq li d-deċiżjoni tal-qorti hija konferma oħra li Adrian Delija għamel tiegħu dan il-frame-up. Qal li llum Delija qed jabbi lilu nnifsu li l-Partit Nazzjonalista b'din ir-responsabbiltà għax kienu li skatta din il-kawża wara li l-Prim Ministru pubblikament kien qal li l-pożizzjoni politika tiegħu ili jippubblika. Adrian Delija stina daħal f'dan l-isqaq legali u l-qorti ċaħdet bl-aktar mod ċar it-talbiet tiegħu. Id-deputat Robert Abela tkellem dwar l-inkonsistenza ta' Adrian Delija għalli huwa kburi ħafna li għandna saltna ta' dritt li qed taħdem b'mod robust li għandna istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu b'mod seren. Bil-qorti skrutinat l-operat tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali tad-deċiżjoni li kien ħa. L-għażla bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Prim Ministru li dejjem ikun fuq in-naħa l-korretta tad-deċiżjonijiet. Kap tal-Oppożizzjoni li dejjem ikun fuq in-naħa il-ħażina tad-deċiżjonijiet. Id-deputat Stefan Zrinzo Azzoppardi fisser kif wara li ħarġu l-konklużjonijiet tal-inkjesta Igrant kien għamel stqarrija pubblika fejn kien qal li l-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni kien għamel tiegħu il-gidba Igrant u li l-kap ta' qablu Simon Busuttil kellu jerfa' r-responsabbiltà. Dakinhar kien qallu biex jirreżenja mill-grupp parlamentari, iżda mbagħad mar lura minn dak li qal. Illum qudiemna għandna sitwazzjoni fejn ingħatat din is-sentenza, sentenza li kif diġà qed ċaħdet it-talbiet tal-kap tal-Oppożizzjoni l-Avukat Adrian Delija illi minn hawnhekk il-qudiem ovvjament se qegħdin naraw kemm għandna sitwazzjoni ta' kap tal-Oppożizzjoni illi prova juża proċeduri quddiem il-qrati biex għal skopijiet politiċi tiegħu. Dan kollu jkompli jnaqqar il-kredibilità tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.